Fl-aħħar jiem il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil prova jirredikola il-każ ta' konkrit inferjuri fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Iżda tnejn filgħodu id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech qal li dan il-każ għandu jkun diskuss fil-Parlament. Dan wassal għal reazzjoni tal-Partit Laburista li fakkar kif il-kap tal-Oppożizzjoni saħansitra qal li ma jafx kif il-bini ma waqax f'dawn l-aħħar 20 sena li ilu mibni. Filwaqt li rrefera għal kontradizzjoni fid-diskorsi taż-żewġ esponenti nazzjonalisti, il-Partit Laburista qal li hu żgur minn dan kollu hija l-irresponsabbiltà ta' Simon Busuttil u n-nuqqas ta' kredibilità. Dan meta f'post daqshekk iffrekwentat minn nies jipprova jpoġġi f'dubju jekk verament hemmx ħsara. Il-Partit Laburista qal li dan il-Gvern għaddej bl-istudju tiegħu u bħalma għamel diġà f'okkażjonijiet oħra se jkun qed jieħu azzjoni. Iżda skont il-Partit Laburista dan mhuwiex l-uniku każ fejn wieħed ma jafx fejn qiegħed mal-Oppożizzjoni. Saret referenza wkoll għal każ ta' George Pulicino. Il-Partit Laburista qal li l-kap tal-Oppożizzjoni l-ewwel qal li se jittieħdu l-passi fil-konfront ta' Pulicino, imbagħad li se jiddefendih u issa li m'għandux dubju li l-eks Ministru ma għamel xejn. Fuq kollox temm jgħid il-Partit Laburista mhux in-nies biss ma jafux fejn qegħdin mal-Oppożizzjoni, iżda milli jidher lanqas l-Oppożizzjoni stess ma taf fejn hi magħha nnifisha.